Felu l-10 snin anniversarju mill-ftuħ tas-Safi Aviation Park li bħalissa wkoll qed iservi ta' bażi għal Malta International Air Show, il-Ministru għall-Ekonomija l-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri qal li dan hu xhieda ta' suċċess li kisbet l-industrija tal-avjazzjoni f'pajjiżna f'dawn l-aħħar 10 snin. Is-Safi Aviation Park li jkopri 200,000 metru kwadru jipprovdi l-infrastruttura biex jiffaċilita l-ħolqien ta' klaster tal-avjazzjoni u jservi bħala one-stop shop fl-industrija. Dan anke fid-dawl tal-opportunitajiet li dan is-settur qed joffri għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Il-qasam tal-avjazzjoni f'pajjiżna llum jinkludi diversi setturi fosthom ir-reġistrazzjoni u l-operazzjoni tal-ajruplani, il-manutenzjoni u t-tiswiet tagħhom, VIP services, private charters, air taxis, air ambulances, taħriġ u proġetti ta' riċerka u żvilupp. Is-Safi Aviation Park u l-fornitur ta' Medavia, Gulfmed, Britain Normand u Aviation Cosmetics. Il-ħidma tal-Indis Malta li taħta jaqqa Safi Aviation Park inkludit il-bini mill-ġdid ta' Taxiways. Fl-2016 imbniet mill-ġdid it-Taxiway Bravo biex tkun tista' tilqa' fiha l-Airbus A380, l-akbar ajruplan tal-passiġġieri. Dan filwaqt li fl-2018 ġew inawgurati 3 hangars li żdiedu mat-Taxiway Golf biex bdew jilqgħu għal bżonnijiet ta' helicopters, private jets u ajruplani ta' emerġenza. Aktar kmieni din is-sena ġiet inawgurata it-Taxiway Lima biex tkun tista' takkomoda ajruplani akbar li jkunu jistgħu jinżlu f'pajjiżna għal manutenzjoni u t-tiswija. Il-Ministru Xkembri rringrazzja l-Indis Malta għal ħidma kontinwa tagħha li tkun ta' spalla għas-settur privat f'dan il-qasam u tipprovdi infrastruttura ta' eċċellenza.